Quddiem is-sitwazzjoni ta' kriżi fil-Libja, il-Gvern Malti qed jaħdem b'kawtela u responsabbiltà billi jimxi f'kuntatt dirett u id fit mal-pajjiżi Ewropej dwar il-passi konġunti li għandhom jittieħdu minn ħin għal ieħor. Dan għal kuntrarju ta' dak li qal is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said. U meta dal-Gvern qed jiġi ffaċċat b'sitwazzjoni diffiċli minn dak li għaddej fil-Libja, minn dak li għaddejjin minnu ċertu Maltin, ħarġet l-inkompetenza ta' dan il-Gvern. Fis-qarrija l-Gvern qal li hija biss l-Oppożizzjoni li qed tagħżel li tibqa' tkun negattiva u ddaħħal il-politika partiġjana f'kollox. Jekk 3 snin ilu l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern kien aktar moħħu li jidher sabiħ fil-mezzi tax-xandir, dan il-Gvern huwa moħħu fix-xogħol li hemm bżonn isir. Fosthom biex il-Maltin u l-barranin li qegħdin il-Libja isibu f'pajjiżna l-akbar spalla ta' għajnuna possibbli. Il-Gvern qed iżomm il-pajjiż infurmat bil-fatt li jseħħu ġurnata wara, filwaqt li l-ġurnalisti qed ikunu aġġornati b'mod regolari ħafna. Anke l-kap tal-Oppożizzjoni sa tnejn stess ġie kuntattjat mill-Gvern fejn ingħata spjegazzjoni dwar l-aħħar żviluppi. Bid-dikjarazzjonijiet li għamel is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said li qal l-Oppożizzjoni mhux qed tkun infurmata b'dak li qed jiġri huwa evidenti li l-ogħla esponenti tal-Oppożizzjoni lanqas biss qed jitkellmu bejniethom. Il-Gvern temm jgħid li l-Prim Ministru Joseph Muscat ilu diversi xhur jinsisti fuq il-bżonn li l-ġnus Magħquda tagħmel missjoni ta' paċi fil-Libja. Saħansitra din it-tema qamet anke fl-aħħar laqgħa li saret mal-Prim Ministru Ingliż David Cameron.